Kemm l-Uffiċċju tal-Prim Ministru kif ukoll il-Ministeru tal-Ġustizzja jgħidu li r-rapport tal-Bord ta' Inkjesta li kien inkarigat jinvestiga l-operat tal-Pulizija fuq il-każ ta' Cyrus Engerer u missieru sab li fi kliemhom l-affarijiet saru kollha b'mod regolari. Dan minkejja li l-Bord ta' Inkjesta ikkonkluda fost l-oħrajn li d-dewmien biex il-Pulizija ppreżentat ċitazzjoni fil-qorti kontra Cyrus Engerer ma kienx ġustifikat. L-inkjesta qalet ukoll li r-riżenja ta' Engerer mill-Partit Nazzjonalista biex issieħeb mal-Partit Laburista kienet ir-raġuni għaliex il-Pulizija imbagħad għaġlet sabiex tippreżenta ċitazzjoni wara li kienet ilha tkaxkar saqajja għal xhur sħaħ. Imma f'kummenti lil One News, il-Ministeru tal-Ġustizzja iddefenda l-aġir tal-Pulizija. Qal li l-Pulizija aġixxiet b'mod korrett u kollox sar mod regolari. Minkejja l-konklużjoni differenti tal-inkjesta, il-Ministeru qal li fl-ebda ħin ma nstab illi l-Pulizija mexxew il-każ kontra Cyrus Engerer għax kien irriżenja mill-Partit Nazzjonalista. F'konklużjoni oħra l-Bord ta' Inkjesta qabel mad-deċiżjoni tal-Kummissarju tal-Pulizija illi m'għamilx dak li qallu biex jagħmel il-kap tas-Segretarjat Privat tal-Prim Ministru Edgar Galea Kurmi u ma ċempilx l-avukat ta' missier Cyrus Engerer. L-inkjesta qalet li l-Pulizija trid tiġġustifika l-operat tagħha bil-provi fil-qorti u mhux mal-avukati tal-akkużati. Madankollu f'kommenti lil One News l-Uffiċċju tal-Prim Ministru iddefenda l-aġir ta' Galea Kurmi u qal li l-konklużjoni tal-Bord ta' Inkjesta turi kemm dik li sejjaħ bħala kampanja li għamlet l-Oppożizzjoni kienet waħda infondata.